Roberta Ġust tal-Maksar u Jamie Vella li l-ħamis instabu ħatja li fornew il-bomba fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia fit-tmiem ġuri żdiedu mal-aħwa George Iċ-Ċiniż u Alfred De Giorgio l-Fulu Vince Muscat il-Koħħu bħala diġà kkundannati għal dan id-delitt tal-2017 waqt li nhar it-tlieta ser ikunu qed jingħataw is-sentenzi relatati mill-imħallef Edwina Grima li ppreżediet il-ġuri ikun jonqos biss ġuri ieħor dak ta' Jorgen Fenek li huwa akkużat li kien il-mandant f'dan id-delitt ta' min ifakkar li brabta mal-każ Vintew Massen sar fil-qtil kien ingħata maħfra presidenzjali biex jgħid il-verità kollha. Il-Koħħu li serva bħala xxut ewlieni wkoll kien ingħata maħfra fil-qtil tal-avukat Karmel Kirkop fl-2015. Ukoll parti mill-ġuri li ntemm din il-ġimgħa biex jikxef kollox fiż-żewġ delitti. Ta' dan hu ġie kkundannat sentenza mnaqsa ta' 15-il sena priġunerija fil-każ ta' Daphne Caruana Galizia waqt li l-aħwa De Giorgio ntbagħtu 40 sena ħabs kull wieħed iżda appellaw mis-sentenzi. Ta' min ifakkar li meta seħħ il-qtil ta' Caruana Galizia 8 snin ilu, il-gvern mhux biss sofra somma ta' €1,000,000 biex jinqabdu l-ħatja f'dan l-omiċidju makabru, iżda saħansitra talab u ġab l-aħjar esperti barranin biex jgħinu lill-investigaturi lokali. Il-ħamis filgħaxija l-familja ta' Caruana Galizia qalu li l-verdett tal-ġuri kien pass seqreb għall-ġustizzja waqt li rringrazzjaw lil kull min kien involut.